Merba għal podcast ieħor ta' ġemma. Illum sar nitkellmu fuq suġġett li ħafna minna nintaqgħu miegħu ta' kuljum imma forsi ftit nifmu li hija il-payslip. Inħarsu normalment u nagħtu każ lejn il-flus li fil-verità ħajibqanna f'idejna, mentri l-informazzjoni illi konna fuq il-payslip hija importanti immens. Għal daqstant illum għandna mistiedna magħna esperta f'dan is-settur, is-Sinjorina Gabi. Kif inti, Gabi? Tajba, inti Daniela, Jiena tajba, grazzi. Jimporta nitolbok tintroduċi naqaruħek, Gabi. Mela, jisimni Gabi, naħdem bħala edukatura, naħdem kemm accounts kif ukoll marketing, ġo level post-secondary, però naħdem ukoll ma' ġemma bħala financial capability educator. Mela, Gabi, għalfejn huwa importanti illi nħarsu lejn il-payslip kollha mhux lejn l-ammont ta' isfel li jibqanna f'idejna. Il-verità, Daniela, li iktar u iktar illum fid-dinja diġitali li qed jiġri tirċievi il-payslip by email. Ħafna li qed jiġri. Issa, dik l-email ninjorawha u mbagħad naraw fil-kont tal-bank u naraw x'daħal. U niqfu hemmhekk. Imma fil-verità il-payslip qegħdem għax tina ħafna iktar informazzjoni, mhux biss kemm fil-verità qed nieħdu id-dar. Ovvjament dik hija importanti. Importanti kemm jibqalek imma ovvjament l-informazzjoni li hemm fuq il-payslip hija importanti immens u ikkorreġini jekk kan iżbalja. Forsi din hija r-raġuni għaliex. Fil-waqt li payslip tvarja bej employer u ieħor hemm ċertu informazzjoni li tkun hemmhekk mandatorja naqblu? Iva, l-ewwel ħaġa li tkun hemm l-informazzjoni tal-employer. Minnu l-employer, il-number tiegħu, irid ikun hemm ovvjament fuq l-employee, l-isem, l-ID cards u dawn l-informazzjoni, żgur irid ikun hemm il-gross jew paga bażika. U mbagħad magħhom ikun hemm kull allowance li qed tieħu. Per eżempju, wkoll jekk hemm xi bonus tal-gvern jew bonus differenti. Il-leave fil-ħadd. U mbagħad ovvjament dik twassalna għan-net pay. Issa Gabi, id-differenza bejn il-paga grossa u l-paga netta. Iva. Mela, meta inti tmur għall-interview, tajjeb, dan l-employer ħajgħidlek figura. Dik il-figura mhijiex dik li ħatuħu d-dar. Mela, dik il-figura li ftemt mal-employer dik ngħidula gross. Dik li ħatuħu d-dar ngħidula net. Sfortunatament ħatkun inqas. Issa, id-differenza bejn gross u net hija kemm inti qed tħallas fil-bolla jew inkella ngħidula national insurance kif ukoll it-taxxa. Allura huwa possibbli għal ġiex persuni li għandhom l-istess paga grossa, però d-dar jieħdu paga differenti netta. Naqblu? Iva Daniela, hemm differenza. Mela, ħanibdew bl-NI. Jekk inti għandek ċertu età, 18 years, jew inkella inqas, ma nibdew inqas minn 18 years, u l-paga tiegħek hija taħt 200 something, tajjeb, inti tħallas biss 662. Issa, jekk inti over 18 u l-paga tiegħek ukoll hija baxxa, però inti għandek rata differenti li hija bit-10%. Tifri tkun kategorija differenti. Issa, il-kategorija l-oħra hija ġeneralment kulħadd jaqa' taħt it-10%. Però jekk għandek paga iktar għolja, mbagħad hemm fixed amount ta' 50 something li hija weekly kemm tinqata bħala NI. Taxxa imma wkoll tagħmel differenza. Mela, ħanibdew. Jekk inti single, għandek ir-rata tiegħek. Jekk inti married, u għand issa minn din is-sena introduċejna xi ħaġa ġdida. Jekk inti married u għandek tifel wieħed jew tifla, mela dik hija rata. Jekk għandek tnej, dik hija rata oħra. Però ma nifhux hemm, jekk inti parent, tgħid sax differenza hemm bejn married u parent. Iva, hemm differenza. Għaliex married hija meta l-spouses li jagħmlu jingħaqdu flimkien u jingħaqdu flimkien fi dak kollu li qegħdin jaqilgħu jgħadduh flimkien. Però jekk inti parent, jista' jkun married ukoll, inti ir-raġel għalih, il-mara għaliha. U allura again għandek differenza jekk għandek one child jew inkella għandek tnejn. Jekk inti għandek koppja, mhumiex miżewġa, iħallsu t-taxxa separatament. Sewwa. Ir-rati l-ġodda tal-ġenituri jieħduhom it-tnejn jew persuna waħda biss. Ta' żgur. Kif għedtlek, inti tista' tkun miżewweġ, però tiddeċiedi li inti tkun bħala parent, ġifieri r-raġel għalih jew wieħed mill-koppja,
u l-individu ieħor eżattament jażel li jkun parent. Allura l-istess ħaġa, jekk intkom intkomx flimkien tkunu separati jew xi ħaġa, it-tnejn jistgħu jieħdu l-aspett ta' parent. Perfettament. Issa, Malta taħdem bis-sistema ta' pay as you earn. Sewwa, tfemna daqsxejn għalfejn dini għal xiex huwa importanti li nħarsu lejn il-payslip. Importanti. Daniel, ħan nitfaħħa fuq din il-ħaġa. Mela ngħidu li inti taqla whatever 2000 kull xahar tajjeb. Umbagħad inti tieħu dar inqas kif inhi s-sistema minħabba l-ennaju t-taxxa. Sejja ngħidu kieku ma teżistix din il-sistema. U jiena kull darba fix-xahar intik 2000. Mela ħanħallilek in charge illi inti tħallas it-taxxa u l-bolla. L-ewwel darba tiftakar, it-tieni darba tiftakar. Imma mbagħad nibdew you overspent mela s-sansejta. Mela din l-iskema hija importanti ħafna għalfejn. Għaliex hekk l-employer qed juħsib illi fismek qed iħallas l-ennaju t-taxxa lill-awtoritajiet u fil-ħin. Għalhekk huwa importanti li n-nies jiċċekkjaw il-payslip, iżommu r-rekord tal-payslips fejn ikun hemm it-tnaqqis tat-taxxa u tas-sigurta soċjali li huma magħrufa bħala l-NI biex huma jassikuraw ruhom li they're in line u xekk. They are in line u l-ammont li qed jinqata huwa ġust. Eżattament. Huwa korrett. Il-kontribuzzjonijiet tas-sigurta soċjali jiġu kalkulati fuq il-paga grossa sewwa. Issa bonuses daw l-affarijiet ukoll jiġu konsidrati meta jiġi biex tħallas it-taxxa u l-NI? Fil-fatt il-kelma id-dejaqni naqra grossa, għax gross fil-verità qed tinkludi l-allowances u bonuses u kollox, mela ħana mal distinzjoni bejn paga bażika u gross. Paga bażika hija imnezza ħalli nitkellmu hekk minn kull overtime, minn kull allowance. U l-NI tiġi kalkulata fuq dak l-ammont. Għajt ġifieri l-NI jikkalkulata sempliċiment fuq l-hourly rate tiegħek. Eżatt. Però ħanżid xi ħaġa issa, it-taxxa mhux hekk, it-taxxa hija tiġi kalkulata fuq dak kollox li inti qed taqlas, whether it's overtime, bonus, allowance, u li hu dik tiġi kalkulata t-taxxa. Allura korreġini jekk kan iżbalja, jekk inti tiddikjara paga bażika baxxa qed tħallas inqas kontribuzzjonijiet tas-sigurta soċjali u dan jista' jaffettwalek eventwalment il-pensjoni naqblu? Iva. Jekk il-paga bażika tiegħek mela hemmhekk qiegħda tiġi kalkulata l-NI. Tajjeb? Issa, il-pensjoni eventwalment tiġi kalkulata fuq kemm qed tagħti kontribuzzjonijiet. Tajjeb. Ġifieri dik hija d-differenza. U x'inhu il-P number? U għaliex dan huwa verament importanti għax forsi mhux ħafna nies ma jifhmux x'inhu l-P number. Il-P number huwa in-number tal-employer. Issa jekk l-employer m'għandux dak in-number, dan mhux ħajħallasek il-kontribuzzjonijiet. Mela inti tittassigura ruħek imma min qed taħdem dan għandu P number u qiegħed jagħmel dawn il-payments on your behalf u x'hekk. Kif nafu ġieli kien hemm sfortunatament każijiet li n-nies jaħsbu kollhom immarkat li qed jinqatawhom il-bolla li aħna nafu li aħna nsejħula l-bolla huma l-kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali u fil-verità ma jkun qed jinqata' xejn. Sfortunatament jindunaw iktar tard meta jaslu għall-pensjoni u mbagħad fejn qegħdin. Eżattament. Issa x'għalxiex imma nħallsuha? Is-sigur għalfejn inħallsu il-bolla, ħanejdula l-bolla. Ejja ħanejdu l-bolla, mela, il-bolla hemm raġunijiet. Mela, apparti biex naħsbu l-pensjoni dik hija waħda mill-aspetti importanti. Nies jafu ħafna bija ħanejdu hekk. Eżatt. Però jekk inti pereżempju jkollok injury on duty. Tajjeb. U ovvjament ma tmurx għax-xogħol. Mela l-NI qed tikkoprilek dik il-ħaġa. Jekk inti sick għal 3 ijiem and over, mela hemmhekk fejn jidħlu kontribuzzjonijiet tal-NI ukoll. Alright, ġifiri il-kontribuzzjonijiet tal-NI ikopruk anka għal dak li mhuwiex mistenni ħanejdu hekk. Alright. U kemm jikkontribwixxi l-impjegat u min qed jimpjega meta titħallas il-bolla. Kien ħafna nisqas jafuha ta' fil-fatt. Eżattament. Fil-fatt jaħsbu li l-employee biss huwa li ħallas il-bolla. Interessanti li ngħidu li pereżempju jekk jiena tinħallas 1/10 li hija l-maġġoranza tal-workforce li taqa' hekk, 1/10 tal-weekly pay tiegħi di wkoll xi ħaġa li l-NI titħallas kont kemm ikun hemm Mondays
kull xahar. Ġifieri daqqa għalhekk ukoll tista' tvarja l-paga tagħna, daqqa jkun hemm 4 u daqqa jkun hemm 5. Dik il-1/10 illi inti qed tħallas kull ġimgħa l-employer qed iħallas eżattament daqshekk. Tal-qed itik ix-xogħol ukoll qed iħallas l-istess ammont lill-gvern. U self-employed. Il-full-time employees u l-part-time employees iħallsu rati differenti naqblu? Iva, mela ħanibdew bil-part-timer. Mela part-timer tista' tfisser ħafna affarijiet, jista' jkun inti full-timer u għandek part-time job. Mela ħanħarsu lejn dak l-ewwel. Dak ma jħallas an extra NI, mela dak ikun diġà qed jinqata' mill-full-time job tiegħu. Okay. Issa, jekk inti part-time u sempliċiment part-time, f'dak il-każ inti taqta' ġeneralment bil-1/3 jew kellek verament qed taqta' ftit kif qedtilkom però ġeneralment hija 1/10 ejja ngħidu hekk. Issa, jekk inti self-employed, ir-rati hija kompletament differenti, fil-fatt taqa' taħt klass differenti, hija kalkulata differenti. U jħallsu aktar is-self-employed? Iva. Jħallsu aktar. Gabi, fil-payslip ġieli naraw tnaqqis ieħor, ikun hemm tnaqqis pereżempju ta' xi donazzjonijiet. Dawn però huma volontarji, tagħmilhom jekk trid, jew mandatorji Le, bla dubju, daw tagħmilhom biss jekk trid inti. Jekk trid inti. Ejja ngħidu li inti tixtieq tagħti 10 euro kull ġimgħa għal xi fondazzjoni importanti għalik. Issa f'dak il-każ il-paga tinħadem u dik tinqata' minn ġon netta. Okay. Kif edna Gabi, l-allowances, il-bonuses, dawn importanti li jkunu jidru fuq il-payslip, però waqt li ma jkunux soġġetti għal tnaqqis ta' enna huma soġġetti għal tnaqqis tat-taxxa. Issa hawn ħaġa li ħafna nies jaħsbu, mela ħafna nies jaħsbu pereżempju ġieli jkollhom jieħdu l-overtime. Jekk għandek tieħu l-overtime. U forsi x-xahar ta' qabel ma ħallsek tal-overtime tax-xahar ta' qabel u dan ix-xahar ħajħallsek tal-overtime tax-xahar li għadu tal-overtime dan ix-xahar. U ħafna nies jgħidu, illallu kemm ħanħallas taxxa menti kieku ħallasni il-paga l-oħra kif suppost, kont inħallas anqas. Ta' mhux minnu naqblu għax inti tħallas bil-persentaġġ. Le, mhijiex minnu. Ħatara enormi bla dubju. Għaliex is-sistema, speċjalment jekk qed taħdem mod computerized, ħatuħu into consideration li inti ħatibqa' taqla daqshekk. Però ma jiġix hekk, imbagħad it will balance by the end of the year. Eżattament. Mela Gabi qabel nagħlqu nenfasizzaw l-importanza li wieħed jara l-payslip, jivverifika l-figuri li hemm fuq il-payslip, jiċċekkja li s-sigurta soċjali qiegħda titħallas, li kollox kif suppost. Ħalli ma batux il-konsegwenzi iktar tard. Eżatt. Mela Gabi, qabel nagħlqu, nenfasizzaw l-importanza illi l-payslip inħarsu lejha, li nifhmuha u li nivverifikaw li dak li aħna qegħdin inħallsu fil-verità qed jiġi jitħallas u xejn. Eżatt. Nirringrazzjak tal-ħin tiegħek Gabi u nirringrazzja lilkom tal-li segwejtuna.